Jiena il-ġugarell favorit tiegħi. Il-ġugarell favorit tiegħi hija l-pupa. Liema huwa l-ġugarell favorit tiegħek? Il-ġugarell favorit tiegħi hija l-ferrovija. Il-ġugarell favorit tiegħi huwa l-ballun. Liema huwa l-ġugarell favorit tiegħek? Il-ġugarell favorit tiegħi huwa l-ħabel. Il-ġugarell favorit tiegħi huwa r-robot. Liema huwa l-ġugarell favorit tiegħek? Il-ġugarell favorit tiegħi hija t-tajra. Liema huwa l-ġugarell favorit tiegħek? Saħħa u grazzi.